Bulgaru ta' 47 sena li fl-2013 kien ikkundannat 3 snin ħabs wara li f'pajjiżu instab ħati li kommetta stupru, inżamm arrestat wara li pajjiżu għamel talba għall-estradizzjoni tiegħu mal-Pulizija Maltija. Tenċo Tenef li ilu jgħix Malta 6 snin u joqgħod ħażabbar tressaq quddiem il-Maġistrat Leonard Caruana fejn wara li sarulu xi mistoqsijiet huwa qal li mhux lest li jagħti l-kunsens tiegħu biex jiġi estradit lejn il-Bulgarija. Ir-raġel li huwa anki miżewweġ u għandu tifla qed jikkontesta l-estradizzjoni tiegħu. Bil-każ tiegħu issa għandu jinstema' quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek. Il-Bulgaru kien arrestat il-ħadd li għadda fid-9:09 ta' filgħaxija wara r-rejd li sar fl-appartament tiegħu fejn minn sorsi ta' min jorbot fuqhom fil-post instabu xi pjanti tal-kannabis. L-avukat tal-akkużat Roberto Montalto għamel talba għal ħelsien mill-arrest tal-klijent tiegħu, iżda l-qorti ċaħdet it-talba minħabba li huwa ħarab mill-Bulgarija u li nstab ħati ta' reat ta' stupru. L-Ispettur Margadja ressaq lil Tenef u mexxa l-prosekuzzjoni flimkien mal-avukati Ilenja Marija Bela u Daphne Mallija.